Fil-qorti, l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċ Oliveira ammetta li fuljett anonimu dwar il-Ministru Helena Dalli inħareġ mill-Partit Nazzjonalista. Dan il-flyer ma kellux l-emblema tal-partit u kien ibeżza ħaddiema taċ-ċivil. U għal dan meta xed f'kawża tal-libelli Dalli fetħet kontra l-istess Borċ Oliveira u l-eks Ministru Tonio Fenek. Fil-qorti Borċ Oliveira wiegħed li jekk isib fuljetti oħra maħruġin mill-Partit Nazzjonalista u li ma kellhomx l-emblema tal-Partit Nazzjonalista minn barra dak dwar Helena Dalli kien se jippreżentah fil-qorti tal-Maġistrati. Fil-fuljett Dalli kienet kwotata semmi awditjar tal-ħaddiema tal-Gvern u fil-qorti qed tikkontesta l-interpretazzjoni li tal-Partit Nazzjonalista. L-avukat Borċ Oliveira sostna wkoll li fuljett ta' dak it-tip ma kienx jeħtieġ l-isem tal-Partit Nazzjonalista fuqu. Daniel Holmes, l-Ingliż li qed iservi sentenza ta' 10 snin u nofs priġunerija tal-li kultiva l-kannabis, fetaħ każ kostituzzjonali argumenta li 18-il xahar li nżamm taħt arrest preventiv fuq każ ieħor għandha tiġi mnaqsa mill-priġunerija li qed jiskonta. L-arrest ta' Holmes imur lura l Diċembru tal-2007 mhix li bakkużi li seraq karozza u dingi kif ukoll ikkawża ħsara volontarja. Għalkemm inżamm 18-il xahar fil-ħabs, Holmes ma nstabx ħati. L-avukati ta' Holmes argumentaw fil-qorti li 18-il xahar li għamel il-ħabs u li għalihom ma nstabx ħati għandhom jitnaqsu mill-10 snin u nofs ħabs fuq sentenza marbuta ma' traffikar ta' droga.